Il-deputat nazjonalista Jason Azzopardi inħeba wara isem fittizju waqt iżjara li għamil f'Tel Aviv minn fuq dar ta' Fenek. Fil-Hilton ta' Tel Aviv u kien ir-reġistra ruħu bħala Mr. Smith, għabel għadda vaganza jgawdi sweed bl spejjeż imħalsa mill-grupp ta' Fenek. Et għuna legat li Jason Azzopardi kien il-moħ wara l-idea li inħeba wara l-isem Mr. Smith biex fi klimu ikollu xturu moħbi jekk jinqala xi demonju. Iżda meta ffaċċjat mill-ġurnalista wa news u um mistoqsi biex iwieġeb dwar dawn l-allegazzjonijiet friski, Jason Azzopar direħi la juża tattiċi evazivi li tantu ma sinonimi miaw u bil-mobile ma widneħ għamilla tabirruħu li għed jitkellem dwar xikas jahra. Dan għal-kem il-professjoni legalitijaw skontu ma jaqla xejn għalix fl-2019 ma ddikjaromx. Iżda l-mistoqsija ta' Mr. Smith nigżitu u kien kostret tal mument jabbanduna l-mestran xena tijaw. Għalli xinti meta tħalt Tel Aviv, Dr. Zopardi, għed li jinti Mr. Smith, kellek xaġġa xtaħbi? Tkomplu xtikdbu. Mela, allegazzjonijiet, naprezzaw t-ġiba, Iżda din l-allegazzjoni dwar regali li Jason Nazzopardi għalabna għant il-grupp tal-allegat mandant fil-til ta' Defni Karwana Galizja, Jorgin Fenek, mhux waħda izolata, Jason Nazzopardi kien akwistaw kol ballroom bxejn fil-lukanda Hilton minn ant Jorgen Fenek sabiex ikun jista' jagħmel Coffee Morning għal kostitwenti tiegħu eżatt qabel l-elezzjoni tal-2008. Huwa kien jorqot jom u jiekol bxejn fil-Hilton ta' San fil-waqt li kien rilassa f’ weekend break fil-lukanda ta' Thomas Group f'Kemuna. Għal din il-vaganza tal-axħar u għaw ma kienx s solt. Uwa ukoll f’ f'wahda mill-li kien saħan sitra t tal weiter fuq il-kont tal-kamra li fija kien għet juqod bxejn. Iżda ġejsin għad soppardi marriċ li dawn il-fatti jaraw id-dawl il ta' xemx u jinkisfu fil-publiku. Meta kien għadu mux maruf li għad soppardi rċiva xemel ta' regali minnant Jorgin Fenek uwa kien stqar fuq l-istazzjon nazjonali li ma jiftakarx li ħaġa mil-grup ta' Tumas bil-grupp li huwa kien CEO. Ent per eżempju <susur> qatt ha ha ma ħadxej minn għandhom eżempju l-daw il-grupp. Żgur biex min jirgen jirgħem fenek. Le, mill-grupp, qed tista' sikri tkun preċiż bħal-avukat jien. Qatt ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa.